Minħabba id-diżubbidjenza tagħna għal-liġi tagħna, il-Bibja tiddeskrivi għada tagħna bħala edewma tagħna. Issa, il-bxara tajba hija din li Kristu ġab is-sliem permezz tad-demm tas-salib tiegħu. Fil-Kolossin 1:20 il-qudiem Pawlu allura jiddeskrivi kif Kristu irnexxielu illi iħabbibna lura magħna, illi jirrikonċiljana magħna, illi jatina flok ma nkunu edewwa nkunu ħbieb magħna. Kristu ġab is-sliem permezz tad-demm tas-salib tiegħu. U intom li darba kontu imbedin u edewwa f'ħsiebkom blok il-ħżina tagħkom, issa irrikonċiljakom. Ekku rridu nammettu li aħna minkejja il-reliġjożità jew forsi tentattivi morali tagħna biex intejbu lil nfusna, irridu fl-aħħar mill-aħħar nammettu illi aħna foqra fl-ispirtu, aħna falluti spiritualment quddiem Alla u ma nistgħux insewwu il-sitwazzjoni aħna minn nfusna. Pawlu jgħid intom kontum bedin u edewwa f'ħsiebkom blok il-ħżina tagħkom, imma issa Kristu irrikonċiljakom. Kristu ressaqna lejn Alla kif fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt. Il-passjoni, il-mewt u l-irxox ta' Kristu huma sinifikanti għalina il-għaliex bil-ħidma tiegħu Kristu issa jippreżentakom għad-disin u bla teba u bla għajb quddiem Alla. Dan huwa il-suċċess li Kristu irnexxielu jikseb bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Ovvjament aħna nwieġbu għal din il-bxara tajba billi nemmnuha, billi nilqawha, billi aħna bil-ferħ u bi-gratitudni lejn Alla nilqaw id-don tiegħu li ma jtfissirx bil-kliem, id-don ta' ibnu Ġesu. Għax għallek ħabb id-dinja illi ta' liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilefx, iżda jkollu l-ħajja eterna. Li temmen fih ġifieri li inti tafdaħ u allura titgħallem tgħix għalih. Pawlu jkompli jgħidilna hawnhekk illi jekk intom tkomplu fil-fidi imsejsin u fis-sol. Waħda mill-indikazzjonijiet jekk bniedem huwiex ta' Kristjan huwa illi dan ikompli fil-fidi, jippersevera, ma jaqtax qalbu minkejja d-diffikultajiet li l-Kristu jibqa' iservih, jibqa' jimxi warajh fuq bidjenza sempliċi u grata. Grazzi.